F'indirizz li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament għal budget li ressaq il-Gvern għas-sena d-dieħla huwa kritika bl-aħrax il-miżura tal-qoti mill-ġdid tal-vouchers tal-100 li taw injezzjoni ekonomika billi salvaw l-impjiegi u kienu ta' spalla n-negozji fi żmien ta' sfida globali kawża tal-pandemija. Grek qabbel il-vouchers ma' pala biex bija nerġu noħorġu l-ilma minn ġoddajsa. Din bħal meta naqbdu l-ilma u noħorġuh mid-dajsa malajr fil-ġenn. Imma illum meta suppost kelkom pjan, illum meta suppost kontu tafu x'ser tagħmlu, il-Ministru tal-Finanzi reġa' tagħna budget illi fih kull ma tagħna l-pala biex bil-vouchers nerġgħu noħorġu l-ilma mid-dajsa. Spiċċa jgħajjar l-Gvern politika tal-handouts. Politika falluta. Politika tal-handouts. Quddiem miżuri soċjali bħal żieda fil-pensjonijiet, fiċ-Children's Allowance u ġurnata oħra li fil-ħaddiema kollha, Bernard Grech qal li dan huwa budget tal-copy and paste. Sostna li dan huwa budget virtwali u saħaq li l-ekonomija tal-Gvern li esperjenzat kabbir bla preċedent fl-aħħar snin imbniet bi steroids ekonomiċi. Gvern tal-copy and paste. Jikkopja minn sena l-oħra u mbagħad jgħidilna li dan huwa l-akbar budget fl-istorja. Mhux bil-forsi jkun l-akbar wieħed jekk dejjem iżejt minn sena l-oħra u dan dejjem jikber. U verament ma setax isib terminu aħjar, Mr. Speaker. Għaliex indubjament dan huwa budget virtwali, budget ta' realtà virtwali. L-ekonomija ta' dan il-Gvern inbniet fuq mudell ta' steroids ekonomiċi. F'diskors ta' satej sejjaħ it-tkabbir ekonomiku li Malta esperjenzat bħala wieħed artifiċjali. It-tkabbir ekonomiku tagħna huwa artifiċjali. Imbagħad qal li gvernijiet nazzjonalisti bidlu l-wiċċ tal-ekonomija. Gvernijiet nazzjonalisti bidlu l-wiċċ tal-ekonomija. Quddiem l-aħħar statistika riċenti li ħarġet dan ix-xahar stess li turi li fuq medda ta' 5 snin il-Gvern naqqas dawk f'riskju ta' faqar b'aktar minn 6%, Bernard Grech għalhekk. U fl-2019 wara 6 snin ta' Gvern Laburista, din ir-rata telet u mhux niżlet. Saħansitra qal li l-qasam soċjali ma jeħtieġ Gvern Laburista. Il-qasam soċjali jeħtieġ politika bruħ soċjali u mhux Gvern Laburista. Il-kap tal-Oppożizzjoni semma affarijiet li l-Gvern diġà attwa fosthom il-proġett tal-Pulizija fil-komunità. Il-Community Police se jiġi estiż għalulna f'aktar lokalitajiet. Immodernizzar ta' tqassim tal-forensika, dar ta' anzjani fl-Ajnsilem, pixxina f'Għawdex, wedit kollha waħda wara l-oħra ripetuti diversi drabi u mhux miżmumin. Bini tal-housing soċjali, weda miżmuma u mhux miżmuma u ripetuta. Quddiem l-investiment massiġġ ta' bini u rinnovar ta' aktar skejjel, Bernard Grech ma ġerraħx dan. Gvern bla pjan fejn jidħol bini ta' skejjel ġodda. Intant, lejt minn id-diskors tiegħu, Bernard Grech spiċċa jgħid li jiftakar fost l-oħrajn l-assedju l-kbir. Din mhijiex l-ewwel darba, Mr. Speaker, li pajjiżna iffaċċja sfidi massivi. Niftakar l-assedju l-kbir, it-tieni gwerra dinjija.